Nilqakom għal din il-podcast tal-lum. Il-podcast tal-lum mal-Ħuli, iddiskutejna l-esperjenzi tiegħu kif ukoll il-ħsieb ta' wara l-esperjenzi li għadda minnu. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tiegħi. Kif tħalt f'dan is-suġġettek? L-għonet nirringrazzja lilek tal-li oġbok tilqani fil-program tiegħek f'dan il-podcast u ifemni, jekk mill-ftit li segwejtek għax għadek tibdaw rajt naqa suġġetti li tħobb taqbad, ifemni, paranormal mux ma joġobnix jew ma nemminx fih, pero jien ftit ċettiku. U nista' ngħidlek għal xiex ġifieri. Kif tkellimna aktar qabel, li kieku hawn l-erwieħ minn meta l-uman bida jeżisti u r-ruħ tiegħu saret tider għall-argument kieku kull pass li tagħmel ħadħabba ġarruħ. Ġifieri iktar nemmen li tista' teżisti ħajja aliena milli ruħ tider. Meċ ngħidlek x'isir wara l-mewt għax għadni ma mitx għax jien ma naf il-ħadd li miet u reġa' ġie lura, dawk li kelli għall-qalbi u telqu qatt ma ġew jieħdu drink miegħi, unfortunately. Però fl-istess waqt kelli esperjenzi f'ħajti li kont fi program barra minn Malta, konnet nixbdu program kien jismu l-Oskur. U kelli ċertu esperjenzi li xorta nibqa' ngħid ma kienu, però ma nistax nispjegahom. Ma nistax nispjegahom. Jekk nista' nsemmi waħda mill-episodji li kellna, parti mill-programm kienet li ninfirxu tnejn u morru ġa postijiet li nażlu aħna ngħidu aħna l-lejla ħanqattaw il-lejlaw. U nsir tajt ma kellna kameraman magħna u aħna kellna żewġ kameras li nġorru aħna niffilmjaw aħna li qed naraw. Bħal GoPro. Mhux kienet bin-night vision u hekk ġifieri kienet iktar naqra. Ovvjament konna mmajkjati u kull ma kien hemm f'dan il-building partikolari li għax kienet bħal challenge tipo waqt il-ġurnata konna dejjem minn postu kulħadd isib post fejn ħajqat tal-lejl. Allura jien kont jiena ma' ħabib tiegħi Edwin u l-kameraman kien sejla żballa naf Chris saqqas drub wieħed minnhom kien. U basically Edwin kien għadu konna għandna dħalna ġedda l-post lajna fuq kien building antik ta' żmien il-gwerra. U xem minnom jien rrit nieħu cigarette break. U ovvjament qudiem il-kamera mhux ħadd pejjeb, allura il-kamera minn qalli ħanejlek x'tagħmel. Oqgħod isajd, żomm li d-dawl l-LEDs. Ħalli jiena nżomm l-Edwin jgħidilna daqsxejn fuq dan il-building kif sibtuh, eċetera, eċetera. U jien niftakar infajtek relax, kien hemm koxxa ta' bib, il-bib ma kienx hemm, ġast kien hemm kamra ma tinfeta' l-imkien, serraħt idi hekk miegħu bis-searchlight bil-LED u qed ippejjeb sigarett off camera. U f'daqqa waħda dejt nieħu pjaċir nisma' l-Edwin għax bida jiddeskrivi l-post eżatt kif kont nagħmilha jiena kieku. U fl-istess ħin di tal-blieħ men, għadni niftakar issa ġrat illum. Xi ħadd qed ikellimni ġew dnejja. Ġifieri qed ikellimni ma mhux kif qed nitkellem jiena miegħek. Whispering. B'lingwa li ma fimx. Ġifieri tgħidix kienet Pollak, kienet Ġermaniż, kienx Kolombjan ma nafx. U għalli xi ħaġa ftit ta' ġifieri forsi kien hemm as 1 second xi ħadd għalli. U dak il-ħin qed ngħid ma' Edwin qudiemi, kollox in a split of a second. Għammedin ma' ħadd. U dak il-ħin hekk isni mux għax bżajt, panikjajt, ġattaw xaħat tiħor, għafas tilda, għacċatlu l-batri tal-LED. U li għorin, bis-serjeta għalli għajkolli. U għetna nispiegalom ġara, u dak il-ħin li jħor xal it-torċ, jien xal it-torċ, induru għek mad-dawra kolla kien building kbira, allura tinduna kemm xaħat, tisma xaħġa. Fuq l-audio nqabad?
Le, ma nqabbaċ. Ma nqabbaċ. Ngħidlek literalment jiena waħda mill-patti li għamilt qabel tlajt dan il-programm li jekk jiena mhux ħanirrexta, mhux ħanajdlek qed narek jew rajtek jew għax il-kejtu meter immarka veru. Jien qed ngħidlek xi smajt. U fis-sakra ma kontx, jien ma kontx, ma bdejx nimmaġi l-affarijiet xejn. Dak il-ħin kull ma minna, mela dorna hekk mal-kamra, mal-di saħol li konna ġa fiha. U ndur ġad il-kamra hekk bit-torċ li kelli tiegħi personali u kull ma nara section mill-kamra jisa maħruqa. Xi ħaġa forsi qabdet hemm ġew jew ħarquha, ġifieri l-ħajt iswed. Però l-saqaf magħluq twieqi ma kienx fiha ġast literalment kamra. Ġifieri ma kien hemm ħadd. Ġifieri ma nistax nispjega x'kien hemm. Is-Sedwin kien għadu kemm qal li dan huwa building li sar bla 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 għamilna riċerka tiegħu hekk. U kien naħseb xi sptar għas-soldati xi ħaġa hekk ta' dak iż-żmien. Tal-gwerra. Ta' żmien in-Nazi dak iż-żmien. U xejn. Dak il-ħin ma sibna xejn. Dik li ġrat li dak il-ħin u ġraw aktar stejjer kemm domtem li jien ma stajx nispjega. Ġifieri kelli opportunitajiet li nqatta ħin twil waħdi bil-kamera fidi ġa ċimiterju kelli K2 meter u hekk. Orrejt il-K2 meter jimmarka ma jiena għalija billi jixalu l-botus tal-K2 meter ma jfissirx. Hemm xi ħaġa. I mean, ġili konna post li challengeajna li jkun hemm xi ħaġa tagħmellek sinjal. Però kif kont qed ngħidlek ma nixtieqx immur naħli l-ħin tiegħi fuq paranormal għax kieku niggarantilek li namlu ħafna iktar minn episodju. Però darba intqajt ma' bniedem jaħdem il-belt fil-catering. U daw kienu jibdlu meta pereżempju jgħidlu ħammur sat-toilet jibdu l-ieħor fimta. U kien hemm wieħed mar it-toilet u kif fetaħ il-bieb qallu għaw jien. Għala, il-bib dak u mar ikompli fil-kċina. U kif mar fil-kċina sab il-sieħbu hemm. Għallu inti ma konċi t-toilet. U reġa mar fetaħ il-bib u ma kien hemm ħadd. U reġa ġratlu dar boħra l-istess ħaġa. Fimti ġifieri. U ma kien hemm ħadd. Ma jkun hemm ħadd. U dar l-istess ġifieri bniedem ma jixrob xejn. Le, ifhimni. Il-moħħ jilgħab ħafna tricks. Ngħidu kif U jien biex ingiddeb il-xaħat. Palma jekk jien ngiddeb lilek, inti sta tgiddeb lili, ġifieri noqogħdu sejrin hekk, battibek minnu giddeb u minn mhux. Issejna fekk intix ġenwin, jew le? Ma kujsu kif naqbad ngħidlek. Kulħadd f'xi darba oħra jsu jkollu xi storja. Stramma. Stejjer, naf għandi ħafna, qed ngħidlek, għalhekk ma nixtiex naqbad paranormal, għax hemm ħafna affarijiet li ma nistax nispjegahom. Għalhekk kieku jkollok tajli fuq xti titkellem paranormal jew ħajja oħra barra minn din-dinja. Jien ma nafx ħajġri meta mmut jien. Jekk kienx nitwieled f'annimal, jekk kan iġi f'ġisem ieħor, persun oħra, jekk ħammurx ngħix fuq pjaneta ieħor. Jew inkella kif naħseb il-loġika tgħidli mit difnuk u daqshekk. Ma nerġa' ngħidlek. Ma jistax ngħidlek kammut illum u nerġa' niġi għada, u kieku ngħidlek x'ġaraw. Meta mort viral fuq il-video tal-UFO tajt. Mela, ħafna jgħidulek UFO, ħafna nies jgħidulek għax UFO huwa il-classic plot itir UFO huwa an unidentified flying object. Ġifieri jista' jkun ajruplan li ma tarfux għax huwa mhux identifikat. Jiena basically nħobb immur nimxi jien noqgħod iż-żurriq u hemmhekk hemm ħafna alpinatura li affarijiet hekk fil-miftuħ. Darba minnhom kienu għadu l-ħin naħseb xi 6:30 ta' flaxija. U ġej f'din il-fetħa, ġifieri hawn siġal hemm kien hemm xi razzett naħseb fuq din in-naħa. U hekk minn faċċata kien l-ajru kien sabiħ. U qed nara din istilla partikolari brajt ħafna hekk fis-sema. U jiena waqt li nkun miexi jkolli l-mobile mqabbad mal-headphones u nkun qed nisma' xi ħaġa biex iżomm li kumpanija waqt il-mixja. Però dak il-ħin din istilla hekk partikolari serqet li għajnejja. U bdejt nara jsa tiċċaqlaq, ġejja, ġejja, miexja.
U waqaft li kontet nisma. Dejt, nħares lejja, niprofu li fl-istess kien nidħol fuq il-kamera, niprofu nixbida, u f'dil, daqqa waħda dil-istiller, nixxili naqbada bil-mobile, ma kellix xi kamera waw. U tidher differenti mill-mobile għal-realtà. Eżatt, imma tant kienet brajt li għal-kem kien il-mobile u d-żumjajt naqra d-deret. Tajt li setat kienet kometa, setat kienet satellita, pero nkonna common sense. Kometa għadditu daqsek. Satellita, dejja dritta. 13 sekonda, 14 sekonda. Pero dan il-filmat, wieħed jista' jidħol fuq il-social media tiegħi u jsibu hemm. Nuru klip. Dam aktar minn minuta kmin issejjer żball. U litteralment di hemm ħafna interpretawha ħażina x'hemm stilla vera. Hemm minnhom ħafna minn dawn kalli jagħmlu l-intervisti dwar dan il-filmat. Kwotaw li kien hemm 2, ma jien fil-verità wieħed rajt l-oħra stilla kienet imma li qbad jien litteralment immaġina hawnhekk hawn l-istilla u dal qed nara jien di ġitaw. Niżlet l-isfel, daret law, daret dawra tont, u f'daqqa waħda żiedet l-ispidu tara telet il fuq. U dam mhux ftit sekondi litteralment u dak l-ispid men ma naħsibx li satellita għadha dak l-ispid għax wow kienet, wow, men. X'kienet is-sena, eżatt? Sena naħseb, sena l-oħra, sena l-oħra u ta' qabel, ma iktar ngħidlek is-sena l-oħra. Għax kontrajt il-film tkun batlek messaġġ. Literalment jien fajta l-ewwel ħaġa li għamilt immute jgħidha għax dak il-ħin. Tant bdejt nieħu pjaċir, ġejt isni tifhem meta jara t-tojs. Il-ħannin qed tifhem, allura mbagħad peress li tfajta fis-social media, mbagħad waħda marret viral di. Ħafna bdew iċemplu li jieħdu li intervisti live tal-aħbarijiet minn dak l-istazzjon, minn dak l-istazzjon. Għawad tara, kien hemm min ċajta fuqha li waslu affarijiet bħal dawn. Ejjew ngħidu li qegħdin waħedna. Ġadda l-univers. Issa l-univers mhux tħares il-fuq u tajt kemm kbir, l-univers huwa infinit, ma jispiċċa qatt. Miljuni, biljuni ta' kwiekeb, stilel, pjaneti, galassi. Ara kemm tkun sed ngħidilhom il-ħaġa li kieku qegħdin ġadda l-univers infinit, u nkunu aħna biss waħedna. Tikka, litteralment, tgħidli kif aħna qatt ma morna u ma qatt ma ġew. Dan, immaġinak, mela hawn nies Malta qatt marru Għawdex. Niftakar antiki meta kont żgħir. Jitqu jgħidu Għawdex. Ukoll jaraw xi ħaġa kbira li tmur Għawdex, mbagħad hawn nies li marru bil-baħar l-Awstralja, għamlu 3 xhur jitraviljaw dak iż-żmien kienu jitilqu minn Malta u jibdew jippruvaw jibnu ħajja hemmhekk għalihom hija ħaġa aljena għalihom li minn Malta mortem. Kanada kienu jmorru. Issa, aħna t-teknoloġija tagħna li kultant jiġu niddubi li Louis Armstrong tella fuq il-qamar kienet fittizja l-ħaġa, għax beżaw forsi li jkunu second, li jkunu t-tieni post li tellaw ma jkunux jabżu li Russja dak iż-żmien. Allura aħna tlajna u jqgħu minn conspiracy theorists jgħidu li it was staged. Made up kienet li telaw fuq il-qamar u hemm ħafna affarijiet li ġeluk tajt imma vera telaw. Però ma jfissirx aħna 150 sen ilu ma kienx ajruplani. Konna naraw film meta kont tifel jiena konna naraw nies jinżlu fuq il-qamar għall-argument jew nies għaddejjin ġa rocket. Illum il-ġurnata komuni kienet saret. Illum il-ġurnata t-teknoloġija tant kibret li kemm l-Amerikani, kemm ir-Russi għandhom satelliti jistgħu jmexxu gwerra minn outer space u jattakkaw. Mhux bħal qabel ħafna bla bla bla. Le. Ma jfissirx li ħadd ieħor hekk hemm xi dinja oħra mhijiex avvanza, forsi aħna t-teknoloġija tagħna bdiet 150 sen ilu, forsi tagħhom bdiet 600 sen ilu għall-argument. Forsi 600 sena ma setgħux daw jilħqu l-speed of light. Forsi kellhom materjal aħjar minn tagħna. Ukoll, però nerġa' ngħidlek, 150 sen ilu ħadd ma kien qed jimmaġina li ħataqbad 3 mitruħ titfaħħom ġa kaxxa tal-ħadid u jsifru minn pajjiż għan-naħa l-oħra tad-dinja. Kienet xi ħaġa
inimmaġinabbli. Ara inti tista' llum bil-qedem quddiem u tgħidli x'ħajkonna bħallum 100 sena? Min jaf. U kultant beżżani l-ħaġa jien li orrejt nixtieq li jkun hemm ħajja oħra, nixtieq li ikolli l-opportunità li nintaqa' ma' xi ħadd ta' razza oħra, ta' razza differenti minn tagħna, però mbagħad għandek il-mistoqsija li kulħadd jaf x'ġara meta l-Amerikani skoprew l-Amerika. X'ġara minn min sabu? Konkistadores. Fej spiċċaw, erduhom kollha. Però naħseb jiena ma nafx l-opinjoni tiegħi, ġifieri. Kif il-mod ta' kif qed jaħdmu jisu military procedure. L-ewwel botu 2, 3, 4 ma ġara xejn. Fimt? Imbagħad tagħmel way għall-oħrajn. Fil-fatt. Milux. Rajna li meta kien hemm il-bżieżaq milux. L-spy balloons ta' Ċiniżi. Mbagħad wara ftit kien hemm żewġ oġġetti oħra li ma kinux balloons. U waqqawhom l-Amerika. Kien hemm min qal, he suggested li jista' jkun mothership bagħtet tip ta' drone biex qabel jagħmlu l-viżit tagħhom ikunu jafu x'ħajsibu. U aħna x'għamilna, aħna morna bum. Waqqajna. Żewġ fighters, bum, waqqajna kollox. U ma ġabruhomx. Mbagħad għandek oħra. Nitkellmu fuq l-Amerika, l-Amerika l-iktar tiftaħ in-news xi ħaġa ħassib. Mela l-Amerika fuq bniedem li unfortunately safa maqtul mill-pulizija. In-nies, they took the streets, kisru kull mem, jaħarqu l-karozzi, jifqaw il-ħwienet tajli x'għandha x'taqsam. Dan għax 100 persuna li għalihom kienet inġustizzja li vera kienet inġustizzja għalija u għamlu hekk. Immaġina joħroġ il-President Amerikan. U jgħidhom, isma' l-aliens vera jeżistu? Aħna għandna kuntat magħhom, qed nistudjaw ġa Roswell, inna minn 1949, minn meta waqa' bla bla bla, u jeżistu l-alieni u jistgħu jkunu ta' teddida għal din id-dinja. Fuq bniedem faqgħu l-Amerika mela jgħidulhom hekk x'jagħmlu. Panik kbir. Ma tistax inti, da kif ġara bil-virus. 3 snin ilu. Filli kulħadd jitħaq filli inklużi aħna ġa Malta. Konna qogħdu nfejku. Aħna. Kulħadd jibża li jimradu jmut. Jew l-eżistijaw. Ma tistax taqbad. Jien li nara taċċajt li jaħbu ċertu affarijiet. Li għax ma tistax tibqa' titnejjek bil-poplu, għax illum il-ġurnata teknoloġija illum hawn Zooms u intom ninsab ċert li tifhmu f'dan l-affarijiet iktar minni għandna Zooms li tidħol ġal-qamar, literalment. Illum bil-mobile, bl-S21. Eżatt, il-ġdid. Tal-bliħ rajt ritratti qasret nemmen li ġew minnu. Allura, ma tistax tibqa' indina fil-fatt ħaġa li qatt ma ġrat fl-istorja, infett ħafna files tal-FBI, l-Amerika, u fej għallek li hemm nies apposta jistudjaw fuq dan il-fenomenu, ma nafux eżatt x'inhuma, u daw jibdew ġifieri dan mhux impinġu Independence Day ħadd fil-ħodu ssib mothership fija daqs Malta fuq fis-sema u malli xi ħadd jiċċal taħarqu. Jibdew minn tic-tacs, dak li kienu qabdu bil-ġet u ma bdewx ilaħqu miegħu bl-speed. Ma naħsibx li man-made jiena. Żgur li le, impossibbli biex tagħmel dawk il-manuvri. Il-manuvri dik hi il-manuvri. Sakemm m'għandhom xi ħaġa mogħbija ma I doubt it. U kellek xi esperjenzi oħra barra dik hekk ta' UFOs? Ara jiena naf li tad-dak, għaw forsi għalik mux tad-dak, pero mbarra ħajarawni għajdu da bis-serjetà. Jien għattajt sijat, għat relax fuq il-bejti għaj wahdi, id-dar, inħares il-fuq. Inħares il-fuq u ġili taħra xaġa titċaqla u tibdajt ma tajtek u tajtek u tajtek. Ġil mort il-mellieħa, laħra xen fuq. Karozza wahdi l-istess nammel satejnek, ġast biex nara. Unbat, apparti li memx dokumentarju jew film jew hekk li ma naromx. U ġili jkun hemm ngħid dan għamlu għall-flus. Mhux ma fiex values di għalija made up kollox bullshit. Qed tifhem nista' nuża bullshit. Le, apparti ċejn. Ġili titkellem ma' nies, ngħidulhom rajt hekk u hekk. U jgħidulek allura int biss rajthom ma kemm hawn min jagħti każ fil-verità. Kemm hawn min ma jitkellimx. Kemm hawn min jagħti każ jien niftakar.
on a New Year's Day, peress għatlek neqot iż-żuriq, kont tila nkanta il-Dar tal-Providenza fil-maratona li għamlu. U qed insuq il-karozza u kelli waħda miegħi, l-ex tiegħi. Qed insuq. U f'daqqa waħda nara l-qamar. Hekk. U s-sabiħa kienet li għal darba kelli xi ħadd miegħi li rajt jien, ġifieri din xhieda ta' dali qed ngħid. U sakemm qed ngħidilha qed tara bħali int dik ħarselek. U dal-qamar f'daqqa waħda qisu naqqas mid-dawl u mexa lura. U tela. Ma kienx il-qamar għax u li terbit waqqaft il-karozza tfajta mal-ġemp, ġifieri da qed ngħidu mid-dar tiegħi miż-żurriq għal Siġġiewi dar tal-Providenza tgħaddi minnaħa ta' iż-żurriq. Hemmhekk triq vojta dik m'hemmx djar jew hekk. Tfajt mal-ġemp, ħriġt mill-karozza biex nara f'xrajt u nara l-qamar. Imma l-qamar ma kienx tont, ġifieri ma kienx kwinta, ma jien għalija qed nara l-qamar kwinta, ġifieri tant kien kbir li rajt ma kienx it-tikka li ġbit fuq il-video, kienet ċaġa kbira, għalija il-qamar qed insuq. U ġifieri sakemm għamilt hekk u għattila u ħarset u ratu jisu f'daqqa waħda id-dawl tiegħu jisu xatt qabad id-dimer u naqsu u tela. U tela, ġifieri mhux tela rajtu minnaw saw, ġifieri sparixxa da. Ma il-manuvra hemm kienet mhux waqa kif naraw shooting star, hekk. Ġifieri kieku blinkiet kont titlifa. Ja, eżatt. Ma kienx daqshekk qasira kemm qed ngħidhax u mhux hekk intefa' u tar, jisu bida nieżel hekk f'daqqa waħda jisu qed jintefa' pup. U tara. U tal-fuq. Tal-bliħ. U jiratu wkoll ġifieri għax kieku għaskon ngħidha di għax għall-inqas ikollok xi ħadd xhieda tgħid m'hemmx tiċċellem. Aħna jiena u Mirko qed nagħmlu podcast fuq Ġuża mifsuq tal-Grigenti u hemmhekk viċin. Is-Siġġiewi naħseb hotspot. Hotspot ħafna, isma' qed issemmi l-Ġuża. Li Ġuża nħobbax rajt ħafna dwar l-istorja tagħha u rajt ukoll xi filmati wkoll. Però jien insegwi tipo ta' mhux podcast as-saġġ ta' hemm channel partikolari. Omega Click, forsi smajt bih, Taljan. Le ma smajt bih. U dan jien ġifieri fan kbir tiegħu. Dan letteralment raġel jilbes maskla jagħti wiċċu ġifieri jibqa' anonymous. U jitratta dwar dal-affarijiet, però r-riċerka tiegħu jagħmilha bil-għaqal. Il-firmati li jtella, news, flash newses u fuq l-Amerika u fuq l-Italja jġib tal-bliħ. Nissuġġerixxi lilek kull ma qed jisma'na jsegwih ukoll kif ħajsegwu tiegħek. U nitgħallem ħafna minnu għax li jgħid mhux li nisimgħu s-soltu, li nisimgħu dejjem. Waħda minnhom li jew ħafna naf li mhux ħajaqblu magħha hija l-istorja ta' Fatima. U jibda jgħidlek dak li hemm miktub dwar l-istorja li ballu ix-xemx tisfen tiċċaqlaq tinżel fuq in-nies. I mean, ejja naħsbu għal ftit. Let's say vera x-xemx. Issa, meta ġara l-każ ta' Fatima, ma kienawx l-istudji li għawillum, u n-knowledge li għanna l-lum. Kiku x-xemx timxi daqshekk, id-dinja taħraq. Issa daw x-xemx rawa nizlet fuq in-nies għaddit minn fuqhom u hekk. U iġġelek timmaġina, seta kien jew fuq. Setaw kienu nies minn dinja oħra li kienu qed jagħmlu contact. Dak nixtieqek tidħol u tarajni jaqbadni l-Bart, man. Jaqbadni l-Bart meta nisimgħu. Għax jien ma nitlix program wieħed, ġifieri da jitratta ħafna suġġetti relatati mal-argument kif ukoll affarijiet oħra li huma conspiracies differenti li m'għandhomx jaqsmu. Imma dawn mod fuq il-piramidi tal-Eġittu. Issa xaħat jista' jispjegali mela aħna vintajna l-ajruplan ġmija snin. Bdejna nitrevviljaw minn post tal-ieħor bid-dajes mhux iktar minn let's say ammont ta' 100 snin ilu. Però kulħadd jaf kemm huma diki il-piramidi tal-Eġittu. Issa il-piramidi tal-Eġittu huma mebnijin b'tali mod. Lillum il-ġurnata bl-iskola konna l-għandna u t-teknoloġi konna l-għandna, ħadd
u kapaċi jagħmel bħalhom. Mhux il-binja, Mhux hekk. ġewwa kif Ġewwa kif inhu inhu. l-istruttura kollha tagħha. U tieħu ħafna iktar żmien. Tista' Tieħu ħafna iktar żmien. Eżatt, imma tista' tispjegali kif jekk l-Eġizzjani għall-argument qatt ma kienu intaċ mal-Peruvjani, kif bħal piramidi li hemm l-Eġittu hemm il-Peru? L-istess. Ma batux emails, messaġġi, ma batux il-pjanta tagħhom bid-dajsa, ma setgħux imorru, ma setgħux jitreviljaw. Jien naħseb kien hemm xi connection hekk. Tista' tispjega ħieri li u jien toqgħodx tiġi tgħidli jien rajt taraġ nagħna fil-Peru stess hemm taraġ partikolari li kull tarġa tajja tolli rasek biex tara sa fejn tossal. Dak it-taraġ il-kbir. Taraġ il-kbir. Tista' tgħidli il għaliex ħlew ir-riżorsi ta' mijiet ta' nies biex bnew dan it-taraġ infinit kbir biex iwassal tempju żgħir. Meta U biex titla. ma tistax titla minn xi passaġġ fil-ġem. X'sinifikat fiha li tibni dat taraġ kollu biex ma jintużax? Għax dan ma jekk bnew in-nies, ngħidu bnew in-nies, 20 ta' snin. Da kellhom makkinarju, da kollox bidejhom. U dak iż-żmien, x'sens fih li tagħmlu dat taraġ? Ġieli rajthom minn Nazca Lines. Ma. Sta tispjegali bil-fors. il għaliex l-unika ħaġa li kienu jaraw it-tir kienet Asfur dak iż-żmien bnew letteralment biex tarom tkun ġa helikopter jew ġa aeroplan forma ta' bniedem ixejjer il-fuq brimba fija 5 darbi daqsa u li biex tinduna li hija brimba tittara l-istess minn fuq. Sabu iżjed issa tagħmel daw. Sabu ġodda. Hemm ħafna affarijiet li bejn huwa ostrich, ġifieri ostrich, idaħħal rasu ġar-ramel u għalih da sekk għax l-ostrich għandu tendenza li meta jħossu fil-periklu jaddas rasu ġar-ramel jew ġal-ħamrija u għalih għax rasu moħbija meċ jaraw lilu. Ħafna nies li jkunu ġast mhux xettiċi tax ngħidilhom għandhom Alla lihom li they don't think outside the box. Ġifieri għalihom le mhux vera, u hekk mhux vera, u hekk mhux vera. U noqogħdu sejrin hekk nistgħu nagħmlu 3 ijiem kif għatlek għaddejjin, noqogħdu ngħid ma d-dinja vera tonda. Int qatt rajt d-dinja. ċatta jew tonda. Min jaqbad tikit ta' aeroplan ma Għax inti dejjem dan bħal Bibja. Il-Bibja hija ktieb li jinbidel 80 darba mill-oriġinali. Ma tantx noqgħod fuq, fem. Ma let's say, nitkellmu fuq il-Bibja għal ftit sekondi. Inbidel 80 darba. Mill-oriġinali sissa. L-oriġinali għajdu qiegħed il-Vatikan. Il-Vatikan hemm librerija li ħadd m'għandu aċċessa li jaħlef il-Papa u xi ftit kardinali temmek. Aħna dejjem hemm minna fitħu hemmin li għallimna bniedem ieħor. Issa jiena naf li qabel kienu jaħsbu għad-dinja ċatta u mbagħad skoprew li d-dinja hija globu, hija ballun. Però nerġa' ngħidlek jien fuq dak li qaluli. Mhux hekk. Anke fil-Bibja, mhux fil-Bibja, Book of Enoch. Li eliminat mill-Bibja, jiddiskrivi d-dinja. Għax da somehow ħareġ mid-dinja u jgħidlek li d-dinja hija ħadra u blu, kif jista' jkun dak iż-żmien kollu. Ġifieri affarijiet inkredibbli. U dwar x'ismu il-paranormal u l-aljeni f'daqqa jekk taħseb li hemm correlation. Għax dal-aħħar rajna fuq ta' Skinwalker fej bedew jgħidu li il-paranormal u l-UFOs għandhom tendenza li jkunu correlation ma' xulxin. Ħafna mid-drabi nerġa' ngħidlek fuq li tallimt li they feed you through the media illum. Ġifieri inti ħadd titkellem fuq dak li qed tisma'. La ma tkunx rajt u esperjenzajt int. Ġifieri jekk jiena ħanisma' lilek titkellem u iġġenni nemmen f'dak li qed tajt, għallu ħanibda nemnu jien. Issa jekk inti l-paranormal u l-aljeni għalik qed tħallathom fl-istess ħaġa, jista' jkun minnu, jista' jkun li jekk bniedem għall-argument rajt ruħ ta' seta' kienet alien. Għax inti rajta taraw, morru fil-film tal-80s Predator ta' Arnold Schwarzenegger. Kien hemm dal-alien li fil-li taraħ, fil-li bil-kamuflax tiegħu nisparixxi. Allura kieku rawh dak iż-żmien tikruħ ruħ deriżinna.
Nisimaw ħafna stejjer. Jiġi trasluż. Fil-verità int qatt smajt xatt daru l-erwi ħallu qatluh. Le, għat ma smajt jgħajdi. Ma smajt jien, qabel kienu jgħajdu jien nisma' nanna tirrakkontanna fejn kien hemm nies li kien jiġi x-xitan, il-ħares, itihom il-flus. U jekk jgħidu li l-flus tajhomlhom il-ħares, ittihom xeba u jsirilhom bebbux. Jiena ma ngħidlekx li kieku jtini x-xitan il-flus, ġifieri mhux ħajsiru li bebbux noħodhom, imma bir-rispett kollu ta' qatt ma smajt dawn l-affarijiet li jiġru fir-realtà, jew inkella tmorru ġa dik id-dara xi jidher il-ħares, jien naħseb il-ħares taf min kien ikun xi skappatura tajba dik id-dar u tersqux la xi jidher il-ħares jew hekk tisimgħu xi ħaġa dak il-ħares ta' qed jingħaj. Bħal dik id-dar ta' Marsa Xlok kienu jilagħbu l-lob tal-azzar. Tħalt fiha, tħalt. Hawn min jgħidlek kienet burdell, però jien ma nistax nitkellem għax ma niftakarx, ma tħalt fihom ma kelli l-ebda esperjenza. Li ħasduni qatawni l-ħamim, hemm xabba ħamim ġewwa u f'daru f'daqqa u tinqata. Dar sabiħa ħafna. Mort dik id-dar tal-mellieħa li jgħidu id-dar tax-xitani u d-dar tal-ħares. Edha fl-eli għatila l-fuq. Ma kien hemmx no trespassing, ġifieri ma ksirt l-ebda liġi u tħalġa fija. Namot illum jekk tmur id-dar di ta' Marsa Xlok hemm biex ma tidħolx. Għamlu biex ma tistax tidħol. Għax ta' periklu bla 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 u min jinqabad. Meta tħalġi ma kien hemm l-ebda tabella u ma rajt xejn. Id-dar tal-ħares ma rajt xejn. Mort ċabba shelters, l-istess ma rajt xejn. Mort ġa lukanda abbandonata, la dira stess wara sabiħa. Ma rajt xejn. L-unika spiriti li rajt dak li ħadna magħna. Glu glu glu. Taħseb li l-Maltin lesti għal dat tip ta' affarijiet hekk UFOs u hekk taħseb li Jiena sepp id-dinja mhijiex lesta, bro. Id-dinja mhijiex lesta. Għax kif għadna l-ewwel minn ma nafux hekk mhix threat, mhix teddida. Da ma jfissirx diġej, kif inti neħdu selfie. Da jaf jiġi nerġa' mullura f'dak li qedlek l-ewwel l-Amerikani meta Columbus kopra l-Amerika u mbagħad jiġu l-Amerikani. Hemmhekk Native Indians kien hemm. Għadhom fejnhom in-Native Indians. Biċċew kważi. Kraxxjaw kollox men. Jaf jiġu jgħidu isma' hawnhekk id-dinja sors tajjeb għalina għax għandha id-depp, għax għandha l-ilma, l-arja tagħha. Jgħidu daw xkiel hawnhekk. Tistax tajt? Jista' ikun kif ġieli smajna wkoll li other people are already here. Smajti u teorijek, ma nafx kemm jena, ma tindonax. Le, fimni, għax ta' ma jfissirx, għax għaw minni penġi l-alien, dik ir-ras, ħadra jew the grey ones. Għajnejn daqsek. Għal-kem smajt rakkontata xi ħadd li beda jaħseb li kien hemm xi ħadd li huwa alien u dan hemmnu fem għax daħabib tiegħi u ma tantx jgħidlek qas jitkellem fuqhom dal-affarijiet hekk. U għal beda jaħseb li jekk hux alien kien hemm persuna u f'moħħu qal jekk inti Malti ġifieri. Jekk inti alien għamil sinjal u daret il-persuna għamlitlu hekk. Ħassibha? Ħaseb mingħajr ma kelmu. Mingħajr ma kelmu. Ġifri, affarijiet naraw ħafna u reptili. Jibbatuli ħafna li tista' tgħid il-Mirku noqgħod ngħidlu arbatuli hekk u da. Imma niffiltraw aħna pereżempju ngħid ara di wis outlandish. Dan alien. Għadu kem ħares lejja, dak il-ħin la ħares lejja, jien kontent najt, jek dal għandu ġaru pal ta' kaparezza ħares lejja għalien. ħares lejja ma l-ewel. Għarru, għamil mossoħra rajtu, għet jerġa, b'saqqa għet ikellimni, bro. Le, fimni, jiena ma nieħu xej bi kbir. Fucking xej ma nieħu bi kbir. Da, fej għat jien gbirt niġri lawnu lemon siefer fej għad b'sart li fit-2019 ħajnħoloq virus ġa laboratorju ġa ċina li ħajwaqqaf id-dinja. Iwaqqaf id-dinja li jien jieġi l-ġimma s-sibt u l-ħadd u ma nistax immur ġabbar, immur ix-xogħol irrid nilbes il-maskla, irrid nidħol l-isptar, irrid nagħmel COVID test. Ground, kollox waqaf insiefer ma nistax. Ġifieri, toħodha bi kbira li għada jgħidulna isma. Vera. Ġarek. You have to live day by day. Il-busket, jiena, by the way, għal-kem minix xifen tal-paranormal, joġbuni ħafna mod films tal-bizan iġġennina li jom. U jiena nħobb nkun imdawar bil-ħbib. U niprofa
anzi, nis ma nafhomx jkunu madwari, nipprova pjaċi nsir ħbib magħhom u dejjem norganizza l-affarijiet speċjalment fil-Halloween. Halloween għalija qisu tifel ġej il-miliet. Dawk it-tliet ijiem dejjem nipprova norganizza xi ħaġa u konna nkunu ġa dal-bar partikolari. Konna qatt klikka ngħidilhom ismu dik in-nar nintaqgħu kollha fit-tali post. U issa niftakar oħra. U jiena bniedem jiena ħin x'naħlem m'għandix u biex noqgħod hawnhekk biex nimpressjona lilek jew il-kamera jew il-meqed jarawna ma ngħid xejn. L-ewwel darba konna jiena li kelli dak iż-żmien u xi grupp ta' 6 min-nies. U fakkartni fiha di x'ingħad li ħarbu jiġru. Wieħed minna kien plejer tal-futbol. Big boy hekk. Kien daqshekk. U kien hemm uħti wkoll Daniela. U tħannem il-buskett qegħdin nagħmlu kull ħaġa b'xi ħaġa u naqru nieklu nieħdu drink u hekk. U f'daqqa waħda hekk qalb is-siġar konna f'dik il-party tal-buskett għax jien kont immur hemm ngħidulhom ħabba l-White Lady. Għax hekk jgħidu l-leġendi nkun. U konna f'dik l-erja li hemm ħafna mwejjed u dej xulxin. Right. Believe it or not. Ma rajna xej u qed nitqu hekk. U taf inti ikollok in-nies quddiemek. Nies ħdejk ma' din il-mejda. Nies bil-wieqfa, min jitkellem. U hekk bejn nies hekk bdejt nara tgħidli minn tant dejjem minn tarhom qed ngħidlek kif ġara. Min ġa s-siġar hekk. Qed nara dawl. Kif għadt int eżatt, torċ. Ma tajtux. Ma tkunx taf minn huma u tajt la tittaħsadhom. U kif għatlek ma tkunx taf minn huma ma rridx konflitti, era. Jiġu l-pulizija jaraw x'qed tagħmel hemm. Mhux normali li f'nofs il-lejl kun jgħid il-buskett. U dawk daru raw għaw in-nies. U f'daqqa waħda dit-torċ bdiet isa titfija inti. U jixala dak. Imma ma bdejniex naraw nies, jisu bdew jittantawna tixalminaw u xi bħal speċiners u law hekk tixalminaw. Ftit passi l-bot imma tidher mhux t-istess torċ. U dak il-ħin dan il-play li kien hemm magħna qabad il-loħti tlaqna lem. Li kelli miegħi kienet ħad tibqa' miegħi xirra u dit tgħidli ħulli imxi lura. Jien tgħidli rid nidħol. U daqqa waħda minn 8 minn nispiċċajt waħdi. U dak min telha kelli l-affarijiet fuq il-mejda għad fuck it, ħanersaq. U riesa u ma kontx daqshekk viċin kull ma rajt id-dawlin u imxejt ammont ta' passi u ntfew. U dak li ġejt konxu li għad baqa li l-affarijiet fuq il-mejda u ġej dort bat l-affarijiet li kien baqax u l-ħadd qabad il-basket u tela u morra dej l-oħrajn. Però din l-inqas waħda li ġrat il-busket. U qed ngħid il-post għax forsi dak li jkun jgħid Halloween li jmiss muna tieqa tal-hooligan mhux ħassibni hemm mhux sama old school isserġi il-busket. Però waħda li vera kexkxitni, ġifieri mhux ħaniddejjaq ngħid dwar għax tant jien konvint darba nkun ma' waħed hemmhekk. U l-istess kien Halloween. L-ewwel lejl ngħidlu jien. Mit-tlieta. U nżinna xi nofs il-lejn esquart. Għandi ritratt, nista' nibatulek, forsi tiżidu għax tal-bliħ men, tal-bliħ. Mela dil-waħda li kelli miegħi kienet issuq karozza ġdida ma kellix xarajn barra. Ġdida tal-fabrika, mhux tal-Ingilterra jew hekk, tal-fabrika. U naslu il-busket taħt it-tinda biex niftehmu. Fej qabel kien hemm dik il-kamra ma nafx hekk għadi x'hemm issa, u aħna pparkjati hawn. Hawn kollu siġar it-tinda fuqna u ma kien hemmx karozza mġidma. Roadhouse kwiet, ma kien hemm xejn. Ilu dan? Dan, Halloween, ġifi qed ngħidu Ottubru ta' 8 ngħidlek eżatt xi nisiblek ir-ritratt. Però 8-10 snin ilu x'ħaġek. Insomma, u di. Fajnem u ma tantx ħadet pjaċir li ġejnem, ma jġbux dal-affarijiet. Min, ftaħt it-tieqa,
nisma l-kwiet. U f'daqqa waħda nisma mużika. Mużika xejta barra minnaw, mużika heavy metal. Niftakar id-diska ġili smajta mux Metallica, sorry, tal-Black Sabbath, Crowley, Aleister Crowley. Ejwa. Aleister Crowley huwa tista' il-fundatur tas-satanizmu. U hekk qawwija kienet imma ġejja minn ġassiġar tal-Busket kien hemm jisu parti, ma fil-li kwiet fil-li xalet din mużika. U f'daqqa waħda naraw dawl ta' karozza ġej minn barra tal-Busket u tiġi karozza tal-mobile tal-pulizija. Waqfet hemm, jisu ħarsu lejna id-dawl ta' ġewwa kixifhom li qed ħarsu lejna, aħna konna bid-dawl mitfi u jinkelli t-tieqa miftuħa tal-karozza. Għamlu waħdek lejna u għataw xkasna u fettet il-bieba tal-polizija u jisu kien ħiret ċiħat. Naħseb u jien date night forsi rapporta xaħat ħabba l-istorbju ta' dawk u l-mużika kienet ħata d-dejja. U mill-reaction li għamlu jisom jew għallu bħaspeċi u għemem xej jew id-dejqu għax kull marajt jinalqu l-bibin il-karozza ta' U-turn u titlaq. U jirrid bil-fors ninżel ma di ħabibti biex naħraġem. U di ma rridx ninżel, telek mux ġej inti, mux ħaniġijin. U dak il-ħin bej id-dawl ta' qamar. U bej ċalet id-dawl tal-karozza. Faċċatek, rajċa ħaġa għal-pissiġarjen. Għattilit fi id-dawl. Tfit id-dawl, batt il-mobile, għajnejja zammejtom zoomjati fukati fuq dal-post partikolari u fukajt, fejstajt għax ma kremx dawl qawwi u għadda ritratt. U dar ritratt jizu. Issa għaraw xintom u ġudikaw. Issa rasta skenjetru. Xirġa minn wara l-arblu. Tat-tinda. Isa nofsa ek et ħares lejna. Pero l-fuck-up kien mux rasta skenietru. Rasta skenietru. Kbira. Literalment kbira. Enormi ġifieri. Ras ek, immaġina, hawnhekk ma jidher xejn u xi ħadd għamillek hekk. U baqgħet hekk. Isma' di. Kabbartu. Il-din għattela tara bħali int. Oltli dak xaġa tal-kamera bħal speċi qabdet il-mobile tagħha. Ħaditu u jiġi fuq tagħha wkoll. X'għandna d-dawl tal-karozza fuqha il-ħaġa u ma rajna xejn. Ma rajna xejn. Bqajna ġal karozza, nieħu l-istess ritratt ma jiġi xejn. Astja. Ħaditu ma jiġi xejn. Ġifieri badnieh fl-istess kważi ħin li ġbittu jien. Tieni darba ma ġi xejn. Bdiet weruret u bdiet tajli imxi lem, tagħmilx dal-affarijiet għax jien vera niddejja u ġejta u ħabba fik, eċetera, ma jiena sniti ferrit noħroġ biex naraw x'qed jiġri. Nidħol ħanara minn fejn ġejja l-mużika, date night żgura u xi black mass jew hekk. Mhux għax jogħġbuni, ma qatt ma kont rajtu il-kurżità jilbitni. U rid timmur, di ma ridix tiġi u bdiet tajli jekk tmur nitlaq u nħallikaw. U għattela please, għattela mhux ħandum u ħaninżel. Ftaħt il-karozza u ħriġt. Għattela titlaq li ġattela tafli għandix biex immuru. Somma għalt li ħanibqaw għalt li ġilek xieġilek mhux ħaniġi. Għattela għamilt. U miexi. U kif mhux biċċajt li kikonna fl-ħansib persuna waħida ma konx ħaniddejaq jew tnejn. Però ma l-ħoss u hekk date night edin ħafna u jekk ikunu ħafna u tafx ħajamlulek. Jien naf, għax ma nafx edin jagħmlu anyway. Ma jilbitni l-kurzita, batt il-mobile, xtorġ dawl xejn, għax it-torġ ħatikxfek, flash xejn, u miexi. Għattissa nersaq naqala u ġew ma li naġaġa nafas il-recording. U nimxi biċċa minn fejn kienet ipparkjata il-karozza. Mela, biex neġam femek, din hija l-kamra. It-tinda u aħna parkjati għaw. Jiena dħalt minna u minn fejn tidħol għas-siġar. Il-karozza ma bqajx nara.
għax wasal dej il-kamra, u bist il-kamra, jek namelek. Għanara minn fejt tħalt u l-kamra. U ma li tħalt jisu dak l-20 pass ħanaqbad il-pat fejn il-siġar. Ġiet li kelli miegħi bil-karozza u di tebtib li d-dawl. Ġifri jek, pop bil-karozza d-diħat xifni. Għad mela ġara xaħġa, għad jewra ġaġaw il-polizija. U ġejt zibela ġat ħajndunaw li għaw xaħat u jaw jiġu għalina, insomma, u rġajt mort. U rġajt insiba fej konna in the beginning. Għad tista tajli xil ġejt iġħal li d-dawn għamil. Għalt int li għetajt bis-serjeta. Ta' mux verġejt tebtib li d-dawl warajja, għatlek ċaqla ixmena u l-karozza biex ma tikxifnix. U ħalfitli daqskemm qed naħliflek jiena li l-karozza qasmissita ċavetta. U jirrajt il-fanali tal-karozza għalt li hawnhekk la ġew karozzi waqqas Kristien. U xinat ngħidi la ġara u ma ġarax. Panikjat, imxilem jekk mhux ħatitla' ħanitlaq, tajli xtajli ħanitlaq jien, nitla' ġa karozza bro. Tagħmellek ċavetta. Batri mejta. Assja. Karozza ma starjaċ, et najdlek daqskem ijat ħaj nirrakkonta l-istoria din ġrat lili u lila vera. Tistartja u ma sedax u qabdet t-panikja kien ħajti jestru u jien isni bdajt ħan panikja f'pas beġi karozza ġdida fjamanta bro għalek għatlek l-ewel enfasizzajt l-karozza għaskina tila xarajn barra. Għattil ħan ilek xtamil. Għattila taf tistartja fuq il-ger. Għalt li ġifiri, ma kienix taf, s-sejn ma tanx dufem, ma dikin u għal-mujli. Telma ħaj kollok tinżel, timbuttani, ma jaqleb naqra. Għalt li le, ta' mux ħan inżel, għalt li jesu inti, prova milla wahdek, sorry. U telat, għable, sakret il-karozza. Tela xieqet il-sakkar, xkikun niftaħ il-biba, għalt li għalet ta' kif ħat iċċaqla il-karozza. Mela tlaq ta' fri, xriċ nofsi mill-karozza li prova l-imputta u tlajt ma l-ewel u dib miexja naqra naqrek fuq il-friju. Tajta l-engine start jew xtajdula, insomma, nġib second u start jgħatli mill-ewel. Badna dorna u bqajna zejlajn il-fuq. U minn dakin għar, sa' kem damet għanda l-karozza, għat ma nfitila u ma ġaliċ. Assja. Ma nistax di, waħda minn dawk li ma nistax nispjega, ġifieri tajlix kien hemm, ħadd ma ħareġ minn hemm. Ġifieri l-karozza wara semawa u tistarti jew ġej, whatever. Però dik hija l-iktar esperjenza li baqgħet impress hawnhekk Malta, il-buskett ħanajdu hekk. Ġifieri ħallit impatt fuq. Ej. Issa narek ir-ritratt ukoll nibatulek. Ma nagħlqu bil-kwiet bro, ħallina ma ħalluk xawek. Nirringrazzjak tal-li ġejt. Meta trid stedinni niġi naffaxxina ruħi nitkellem fuq dal-affarijiet u ma jfissirx li xejn ma nemmen f'ċertu affarijiet ma jeżistux, għalija xejn huwa impossibbli ġa din id-dinja u ġa dan l-univers. Jaf darbohra nerġa' niġu ngħidli kelli esperjenza weħe hekk nagħmluha differenti fuq il-mużika nagħmluha fuq il-street. Jiena bniedem il-Hop Night, sorry għatlek ħafna ħin ma tajtx tajtek ċans issaqsini affarijiet. Pero ma jimmidan ħosni komdu kif kont illum hekk il-sini jaqbadu ma jaqabxu. Thank you ħafna. Peace bro.
Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe. Għax tgħinuna ħafna.